Il-ħamis filgħodu l-Isqof Emeritu Monsinjur Pawlu Darmanin u oħtu Mary Darmanin ingħataw l-aħħar teslima. L-Isqof Emeritu Darmanin miet fil-25 ta' Lulju fl-età ta' 82 sena. Huwa kien l-ewwel Isqof ta' Dijoċesi ta' Garissa fil-Kenja u dam imexxija sal-2015 fejn wara rtira hawn Malta u għex f'kunvent tal-Franġiskani Kappuċċini fil-Furjana. Il-ġisem ta' Monsinjur Darmanin kien espost fil-Kappella tal-Unzjata f'Ħażabbar u mbagħad telaq il-kortejo għas-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja Ħażabbar fejn saret qudiesa preżente katavere. Waqt l-istess qudiesa ngħatat l-aħħar tislima lill-oħtu Mary Darmanin li mietet ftit tal-ġranet wara fit-28 ta' Lulju fl-età ta' 86 sena. L-Arċisqof Charles Xikluna ippresida il-quddies. Waqt l-omelija l-Arċisqof ta' Malta fakkar fit-tjobija tal-Isqof Darmanin u ta' oħtu fil-waqt li fakkar il-vokazzjoni tiegħu. Fil-vokazzjoni tiegħu Franġiskana Kappuċċina baqa' iben Om Ġesu. U meta l-mulej sejjaħlu biex ikun isqof u suċċessur tal-Apostli, għażel bħala motto il-kliem immexxija minn l-Om ta' Ġesu, minn Marija. Ikkonċelebraw il-quddies is-Segretarju Ġenerali tas-Sinodu il-Kardinal Malti Mario Grek, Nunzju Apostoliku l-Arċisqof Savio Tajfaj, l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi, l-Arċisqof Emeritu ta' Tiranna Durres George Frendo, l-Isqof Emeritu ta' Garissa Joseph Alessandro, Segretarju tan-Nunzju Monsinjur Denis Kurru Paseri u l-Komunità tal-Pażrijiet Kappuċċini u saċerdoti oħra. It-tfina saret fil-kripta ta' taħt il-Knisja tas-Salib imqaddes fil-Furjana u kulħadd kien mistieden jingħaqad mal-Ordni Franġiskan fit-talb għar-ruħ tal-Isqof Pawlu Darmanin.